Lejli t-riforma biex il-kumpanija tal-ajru l-Air Malta terġa titpoġġa fuq saqajja sar magħruf lill-President Emeritu George Abela se jkun qed jagħti s-sem tiegħu. Dan f'kumitat li għandu lan li jġib madwar l-istess mejda ir-rappreżentanti tal-ħaddiema. U se jkun co-chairperson ta' kumitat flimkien maċ-chairperson tal-Air Malta Marija Mikallef. Il-kumitat se jiġbor fih l-unions li jirrappreżentaw lill-ħaddiema u għandu jgħin biex ikun hemm diskussjoni mal-ħaddiema f'mument fejn il-kumpanija qed tfittex sieħeb strateġiku. Din l-aħbar kienet ikkonfermata mill-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis li ddeskriva lil George Abela bħala persuna ta' kredibilità u li bl-esperjenza tiegħu jista' jaħdem anke fl-aħjar interess tal-ħaddiema. Il-bżonn li l-Air Malta jkollha sieħeb strateġiku hija dejjem jikber e kif il-linja nazzjonali ma laħqitx il-miri tagħha fil-programm ta' ristrutturar. Programm ta' ristrutturar li waqa' lura ħafna fiż-żmien amministrazzjoni preċedenti minkejja li l-kumpanija mtliet b'konsulenti barranin imħallsin il-mijiet tal-eluf ta' euro. Fl-aħħar sentejn imbagħad ittieħdu deċiżjonijiet li kienu ilhom mistennija snin u li qed iħallu l-frott tagħhom biex il-kumpanija naqset bil-miljuni kbar ta' euro it-telf tagħha. Iżda kollox jindika li hemm bżonn li l-Air Malta trid tħares lejn modelli differenti minn kif ħadmet fl-aħħar snin. Dan anke minħabba r-regoli tal-Unjoni Ewropea, regoli li ma jippermettux għajnuna lill-kumpaniji ta' dan it-tip. U li raw lil Cyprus Airlines u l-Estonian Airlines jalqu l-bibin tagħhom fl-aħħar xhur.